Biex l-Awtorità Maltija Turiżmu tibda tinvestiga allegat konflitt ta' interess imwettaq mid-direttur artistiku tal-MTA Lionel Ġerada, ridet tistenna email minn Net News dan għallunna kważi xahar ilu l-kap eżekuttiv tal-MTA Karlo Mikallef meta staqsejnieh fiex waslu l-investigazzjonijiet brabta mal-każ żvelat minn The Shift News. Każ il ħareġ fil-medja kważi 3 xhur ilu. Għaddejjin xi investigazzjonijiet wara allegazzjoni li d-direttur artistiku kellu konflitt ta' interess? Weġbuh meta tibatilna bil-miktub u mbagħad ikollok risposta uffiċjali mill-MTA. Ġifieri ma tistax tixħed aktar dawl bħalissa hemm din l-allegazzjoni li hemm tad-direttur artistiku li għandu konflitt ta' interess u diġà għandu history ġifieri. Kif għadlek diġà, l-investigazzjoni tisiru meta tibatu l-mistoqsijiet u mbagħad inwiġbuhom uffiċjalment. Mhux prudenti li jiena nikkummenta personalment. Ġifieri biex isir l-investigazzjoni jrid nibgħat email. Fimtni naħseb. Għal-astant, dakinhar stess Net News kien kiteb email indirizzata lil Mikallef dwar din il-kwistjoni li issa ilha tkarkar sa minn frar li għaddista wara li ngħatajna x'nifhmu li l-proċeduri għadhom lanqas biss bdew. L-investigazzjoni tisiru meta tibatu l-mistoqsijiet u mbagħad inwiġbuhom uffiċjalment. Mhux prudenti li jiena nikkummenta personalment. Ġifieri biex isir l-investigazzjoni jrid nibgħat email. Fimtni naħseb. L-erba' filgħodu, Net News taqsal lil Karlo Mikallef fiex waslu l-investigazzjonijiet u għalfejn ma rċevejniex risposta wara li huwa stess kien igwidana biex nibgħatu email. U din id-darba, il-kap eżekuttiv tal-MTA lanqas biss ħass il-ħtieġa illi jikkummenta. Fis-27 ta' April batna email, aħna konna kellimnik u batna email kif gwidajtna inti, infetħed investigazzjoni. Fuq il-każ ma nistax nikkommenta. Sibtek ħassaqsini fuq riżultati tat-turiżmu jew dal-avveniment li lonċajna llum. Ma inti għattilna bat email, aħna batna ma risposta għandna ma ħadniex. Ma nistax nikkommenti żjed. The Shift News kienu żvelaw illi Lionel Ġerada, l-ex Head of Events tal-MTA taħt l-ex Ministru Konrad Mizzi, jinsab involut f'kumpanija privata relatata mal-organizzazzjoni ta' avvenimenti tal-ispettaklu. 13 xhur ilu, il-Ministru Clayton Bartolo wiegħed illi kien se jieħu passi fil-konfront ta' Ġerada wara l-inqabad illi flimkien ma' impjegati oħra kien ibbukja mingħajr permess k'mamar lussużi f'lukanda l-ġimgħatej tal-Festi tal-Melid tal-2021 bi flus l-awtorità. Fi kliem sempliċi mit-taxxi tal-poplu Malti wawċi. Madankollu, sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw illi Ġerada xorta waħda kien baqa' jitqies bħala l-faktotum tal-avvenimenti tal-MTA tantu hekk illi minn Head of Events huwa tmexxa l-pożizzjoni ta' direttur artistiku.